Is-seduta dwar il-każ tal-qtil tar-Rumen Josef Rivas kellha tiġi posposta minħabba l-fatt li fil-qorti ma kienx hemm biżżejjed tradutturi disponibbli. Dan wara li l-ħamis kellu jinstema' l-każ tal-omiċidju ta' dan ir-Rumen illi kienu ħebbew għalih b'sikkina f'Paċeville matul ix-xahar ta' Diċembru. Madankollu minħabba li ma kienx hemm traduttur disponibbli li jaqleb mir-Rumen għal Malti, it-tkomplija tal-kompilazzjoni kellha tiġi posposta. Minkejja illi kien hemm diversi xhieda preżenti fosthom uffiċjali tal-Pulizija u ħaddiema tal-isptar sar magħruf illi t-traduttur kien imsiefer u li ma kienx hemm ieħor disponibbli. Aktar tard, minkejja li kien hemm sostitut, id-diviża kellha r-riservi tagħha fl-aħħar minuta dwar it-traduttur magħżul. Għal dan kollu, il-Maġistrat Nadine Lija ċanfret lid-diviża u saħqet illi l-akkużati qed jinkisrilhom id-dritt illi jifhmu jsegwu l-proċeduri tal-qorti. Għaldaqstant hija saħqet illi l-każ ma setax ikompli f'dak il-waqt. Fil-waqt li l-Maġistrat saħqet illi kienet se tibgħat l-atti tal-kompilazzjoni tal-evidenza lill-Avukat Ġenerali, id-diviża opponiet għal dan. Bl-Avukat Difensur Franco De Bono jissuġġerixxi li l-każ jinstema' jum ieħor u insista sabiex l-Istat ikollu aktar tradutturi għal każ bħal dan. Il-każ mistenni jkompli jinstema' fit-2 ta' frar. Rivas illi kien suspettat li kellu affiljazzjonijiet ma' kriminalità organizzata tilef ħajtu fl-isptar Mater Dei wara illi ġarrab daqqiet ta' sikkina waqt argument f'San Ġiljan f'Diċembru illi għadda. Jonut Julian Tanase, Dan Andrej Tanase kif ukoll Ilje Konstantin huma t-tliet Rumeni akkużati bil-qtil tar-raġel, bit-tlieta li huma qed jiġħdu l-akkużi miġjuba kontrihom.